Fit-28 ta' Settembru fl-Iskola Sekondarja ta' Santa Clara ser tittella mill-ġdid l-attività Cycling with Jack b'risq il-Malta Community Chest Fund. L-attività tfakkar il-memorja ta' Jack Schiavone, ċiklist li rappreżenta lil Malta f'kompetizzjonijiet internazzjonali u kien ukoll il-coach nazzjonali sakemm ħakmitu il-marda tal-kanċer. Ma' TVM News l-armla ta' Jack, Caroline Schiavone, spjegat li l-attività għandha lan li iżżowweġ iċ-ċikliżmu u l-ġenerożità, żewġ affarijiet li Jack minn dejjem kellu għal qalbu. Qalet li minkejja dbatijiet li marda kif raġġib magħha dejjem sabet il-għajnuna mingħand il-Community Chest Fund kemm f'dik finanzjarja u lilin. Ir-raġel tiegħi kien diagnosed pancreatic cancer, 3 months biss biex jgħix, kien propju il-kimo li żammu ħajju għex kważi 3 snin u kien hemm kimo speċjali li ma kienx ikun offrut mhuwiex dana u il-Community Chest Fund kienet tħallas għal dan il-kimo li kien jiswa eluf ta' liri li bih raġel tiegħi u tfal tiegħi stajna ngawdu għal iktar snin. Is-sens ta' mħabba li kon nirċievi minn għandhom u għajnuna li daw meta jien kont inċempel u ngħidlhom għax da treatment mhux qed jaħdem u tabib għal da, huma dejjem kien jgħidu li tox tinkwieta inti ħoħsib it-tfal u r-raġel ħalli fidejna dawk nieħdu ssib aħna. Il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono irringrazzjat lil dawk kollha involuti biex tittella din l-attività u ħeġġet lil poplu biex jattendi anke jekk mhux biħsibu jipparteċipa fil-maratona. Il-ġid ikattar il-ġid u min tkun waqaft miegħu f'dawk il-perjodi l-iktar ikollu bżonn għajnuna u mhux biss għajnuna finanzjarja jkun hemm bżonn. Ikun hemm bżonn il-wens, ikun hemm bżonn is-support, ikun hemm bżonn għajnuna emozjonali u psikoloġika. L-attività tibda fis-7 ta' filgħodu bil-maratona tibda fit-8 ta' filgħodu mill-kulleġġ f'Pembroke sa' Manuel Island u lura, distanza ta' madwar 6 kilometri. L-attivitajiet jinkludu żona għat-tfal b'attivitajiet bir-roti statiċi kif ukoll basketball u eżibizzjoni ta' roti BMX. Matul il-ġurnata se jkun hemm ukoll uffiċjali tal-leża li se jorganizzaw attivitajiet edukattivi. Dan apparti ikel, xorb, mużika u divertiment varjat. Għal-biljetti u aktar dettalji wieħed jista' jżur is-sit mccf.store. L-attività miftuħa għal pubbliku mingħajr ħlas għalkemm donazzjonijiet bris il-Malta Community Chest Fund huma apprezzati.